differenza bej credit card u debit card? Debit card hija isimha magħha. Inti għandek kont il-bank u xtaqt li jkollok aċċess għall-flus tiegħek. M'għandekx għalfej toqgħod żmur il-branches jew tistenna fil-kju biex inti tiġbed flusek. Debit card hija kard li inti tista' tuża kemm lokalment u kemm barra minn Malta biex inti taċċessa flusek. Il-credit card hija xi ħaġa differenti. Il-credit card il-bank jagħtik kreditu, isimha magħha, għandek kreditu, jiġifieri għandek ċertu ammont ta' flus li inti tkun tista' tuża li mhumiex il-flus tiegħek. Id-debit card ħadd tnaqqaslek il-flus minn tiegħek. Għandi 1000 euro l-bank, mort ġbitt minnhom jew inkella ħallas ġuħanut u tnaqsuli minnhom. Il-credit card għandi ammont nagħmlu mod 700 li jiena naftak is-700 mhuwiex tiegħi, imma nista' nixtri bihom u rroddhom lura f'monthly repayments. Dan il-repayment ikun ġeneralment 5% ta' kemm inti użajta. Limaxijiet, għax hemm limaxijiet li għandek kredit u għandek limax. Limaxijiet jibdew jiskattaw wara xahar. Jekk jiena llum xrajt xi ħaġa li tiswa 100 euro u ħallastom kollha within one month, hemmhekk m'hemm xi maxijiet. Però jekk jiena dak il-100 euro bdejt intihom ftit, sintendihom mbagħad wara dak ix-xahar jibdew jiskattaw limaxijiet. Illum bl-internet banking tkun tista' tagħmel il-pagamenti vera faċli għax inti kull xahar tista' taċċessa il-kont tiegħek u tidfa' flus ġol credit card. Saħansitra jekk inti pereżempju għandek kreditu limitu ta' 700 u ħassifer u trid iktar minn hekk tista' tidfa' flus minn tiegħek ġol credit card biex inti jkollok il-mezzi kollha u aċċess għal flus meta għandek bżonn. X'inhu l-limitu ta' kreditu li wieħed jista' jkollu fuq credit card? Mela, il-bank kummerċjali għandhom diversi credit cards li jibdew mill-basic, bażiċi li jkunu pereżempju ta' limitu baxx jew 500 jew 700 u nibqgħu nitilgħu għal prestige cards li huma pereżempju il-Visa Gold u l-Visa Platinum. Daw ikollhom kreditu iktar għoli, però huma aċċessibbli għal dak li jkun skont kemm jiflaħ iħallas. Ġeneralment ikun hemm thresholds ta' paga biex aħna nkunu nistgħu biex il-bank kummerċjali jkunu jistgħu jagħtu dawn it-tip ta' credit cards, nagħmlu mod xi ħadd illi għandu paga baxxa jew mhux ħanatuh credit card għolja għas sempliċement raġuni illi ma jkunx ħajaffordja ir-repayments fuqha. Alternattiva oħra tkun ma dawn il-prestige cards li huma l-cards tal-platinum u l-gold ikollok ċertu benefiċċji wkoll, però daw ikunu jintlaħqu minn ċertu thresholds ta' salari. F'debit u credit card ikollok limitu kemm tista' tuża flus f'tranzazzjoni waħda jew f'ġurnata waħda? Kull jum ikollok limitu ta' kemm tista' tiġbed jew tixtri bil-credit cards jew bil-debit cards. It-tnejn li huma għandek il-limitu din għamlu għal iktar bħala sigurta. Skont il-card għandek il-limitu tiegħu, imma ġeneralment kollha jaħdmu l-istess mod. Inti għandek żewġ limits, daily limits, waħda kemm tista' tiġbed mill-ATMs u l-oħra kemm inti tista' tixtri mill-ħwienet. Ġeneralment ikunu fl-ATMs tista' tiġbed 1000 euro u fil-retail outlets jiġifieri fil-ħwienet tkun tista' tiġbed sa 3000. Però ma tiqafx hemm, jekk jiena naf li pereżempju se nkun imsifra u ħan nixtri ħammur x'imkien u ħan nixtri ħan naqbeż dak il-limitu. Il-banek kummerċjali għandhom il-customer care tagħhom li tkun tista' tkun tagħhom biex inti tkun tista' tolli il-limitu tiegħek. Jivverifikawk, isaqsuk mistoqsijiet biex kemm jista' jkun aħna nkunu siguri illi ma jkunx hemm xi ħadd li jkun qed jagħmel użu ħażin mill-kart tiegħek u jagħlulek il-limit faċilment. Ġeneralment din il-limit ikun molli għal 24 hours, jiġifieri 24 siegħa sakemm inti tkun tista' tagħmel transazzjonijiet. Jekk l-għada ħaterġa' tixtri iktar mill-limit tiegħek, imbagħad ħaterġa' ċempel u ħaterġa' taċċessa flusek l-ammont li tixtieq inti. Jekk jiena ħa nixtri xi ħaġa prezzjuża jew handbag jew ġojjellerija xi ħaġa u naf li ħa nonfoq iktar minn dan il-limitu, ħa nafza l-customer care, ħa ngħidu bit-transazzjoni u ħa jolli l-limit għal dak il-ħin. Għal xiex nagħmlu hekk? Dan huwa sigurta
biex aħna nassiguraw illi dak li jkun qed jagħmel verament u transazzjoni kif qed ngħidu jidentifikah u jgħidlek iva tista' tagħmilha. Tista' tagħmilha dak il-ħin stess u jerġa' jalqalek il-limit. Biex inti limit ma jkunx miftuħ għal ħarsa qatt titlifa li xtaqt ngħid ukoll fuq il-kard jekk titlifhom it-24 hours il-banek kummerċjali ġeneralment għandhom 24 hour service li inti tista' twaqqaf il-kard. Saħansitra jekk inti tkun x'imkien remot u m'għandikx alternattiva ta' flus oħra ta' kard oħra jibatulek an emergency card. Ġeneralment ukoll hemm xi charges mhux għal kull kard hija l-istess, hemm il-prestige cards pereżempju m'hemmx charges fuq din, però jista' jaċċessawlek courier, jibatulek courier at an appointed place. Pereżempju jiena ġieli kelli klijenti li jkunu f'postijiet remoti wkoll batulhom il-cards, wkoll aċċessaw sabuhom u aċċessaw biex kemm jista' jkun, inti ma tinqabadx lampa stampa. Jiġifieri barra dawn daily limits għandna wkoll mezzi biex inti tkun tista' jekk għal ħarsqa tserqulek il-card tkun tista' taċċessa jew jibatulek oħra ġdida.